Il-ktieb u xi ħaġa tal-għaġeb. Oġġett ċatt magħmul mis-siġar b'ħafna folji, miżewd b'taħżiż stampat. Tħares darba lejh u ssib ruħek f'moħħ ħadd ieħor. Forsi xi ħadd lilu li ħallina eluf ta' snin. Minn dawk is-sekli mbeda, l-awtur jaqbad kelmek bleħen sod imma siket. Leħnu jibqa' jidwi f'moħħok. Il-kitba hi waħda mill-isbaħ invenzjonijiet tal-bniedem. Jirnexxielha taqqad flimkien nies li qatt ma ltaqgħu, ċittadini ta' epoki differenti. Iż-żmien jgħaddi, imma l-ktieb jibqa'. U dan hu s-seħer tal-ktieb. Festival Nazzjonali tal-Ktieb huwa l-iktar avveniment importanti fil-kalendarju Malti li għandu x'jaqsam mal-kotba għaliex l-esibituri kollha li għandhom x'jaqsmu mal-ktieb kemm pubblikaturi u ħwienet tal-kotba jiltaqgħu taħt saqaf wieħed u jbigħu jesibixxu l-aħħar xogħlijiet tagħhom. Dis-sena l-festival ħajsir bejn l-4 u 8 ta' Novembru. Din id-darba din is-sena is-Sibt fis-7 ta' Novembru ħajkun ġurnata sħiħa miftuħa. U l-ħadd ħanalqu ftit kmieni fl-ofsinhar għaliex il-fokus dis-sena ħajkun is-Sibt. L-erba' l-ħamis u l-ġimgħa filgħodu jiġu tfal tal-iskejjel u l-erba' l-ħamis u l-ġimgħa filgħodu għalkemm il-festival ikun miftuħ għall pubbliku xorta waħda, ikollna ħafna attivitajiet relatati mat-tfal tal-iskejjel. Fil-għaxija matul il-ġimgħa nerġgħu niftħu qejsu għal xi l-5, niftħu bi programm immirat iktar għall-adulti fejn jkollok il-kittieba u l-pubblikaturi jesebixxu l-kotba tagħhom, romanzi, poeżija, eċetera. Ħajkun hemm ħafna attivitajiet għall-familja, għall-adulti, għat-tfal, attivitajiet kulturali, edukattivi, diskussjonijiet ta' awturi, kittieba, preżentazzjoni ta' kotba minn pubblikaturi. Fil-għaxija fit-8 ħajkollna wkoll il-film qasir li sar permezz tal-kollaborazzjoni mill-PBS u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u din is-sena il-film rebbieħ huwa Dar ir-Rummin ta' Pierre Mejlaq. Ġifieri ħajkun hemm ħafna attivitajiet differenti, hemm xi ħaġa għal kulħadd u nħeġġeġ ovvjament il-familji kollha u l-Maltin kollha biex jattendu għal dal-festival tant importanti. Aħna nemmnu li biex jibqa' relevanti il-festival għandu jkun mimli b'attivitajiet. Dis-sena l-festival għandu il-fuq minn xi 70 attività, ġifieri hemm programm mimli daqs bajda, hemm xi ħaġa għal kulħadd u żgur ħajkun hemm affarijiet li jinteressaw b'mod partikolari lil xi nies li vera jħobbu l-kotba u l-qari f'Malta.
meta nibġu biex nifrejmjaw xi print jew drawings, tpinġijiet, l-importanti li nużaw conservation mounts. Kif tinduna li acid free, jekk tara l-kor tagħha bajda. Mentri f'dal-każ, pereżempju, din mount antika, tistgħu taraw li l-kor kannella, saret kannella. Fil-bidu tkun bajda, ma meta jgħaddi żmien tibda ssir kannella. Issa meta jkollok materjal ħażin in contact mal-karta, jibdew joħorġu jew foxing li huma tikek fuq il-karta, tibda ssir iktar kannella pereżempju l-karta minħabba l-materjal. Allura importanti li konna materjal tajjeb. Din mappa antika, kif qed taraw għamilna hinges, dejjem nużaw materjal tajjeb, jiġifieri li mhux aċidus. U dejjem nippruvaw nagħmlu kemm jista' jkun minimal intervention fuqhom. Pereżempju ma waħlux il-karta diretta mal-mount. Ħafna drabi fir-ritratti iwaħluhom ma' xi foam board li mhux ma tantxu tajjeb għall-karta ma btiġi lixxa. Issa, ir-ritratti pereżempju importanti li jkollha mount biex ma tkunx eżatt in direct contact ma' ħġieġa. Il-problema fir-ritratti pereżempju l-ar ħaġa li jistgħu jeħlu ma' ħġieġa. Għax fis-sajf ovvjament bit-temperatura tinħal għax kollha isa ġelatina magħha l-karta u tista' teħel magħha. Tinħal u mbagħad tisa tibqa' hemmhekk magħha meta ma tkun sħana aktar. Dan folder li għamilna apposta biex nippreservaw dil-mappa. Biex nurikom jiġifieri dan materjal li mhux aċidus. Pereżempju meta ma jkollniex kif tgħid mhux kollox ħadd ifrejmja. Allura f'dal-każ tagħmel acid free material biex jibqa' preservat. Dejjem importanti li tagħmel dokumentazzjoni tajba tal-oġġett qabel ma tibda, pereżempju tieħu ritratti importanti ħafna, qabel ma tibda anke qabel ma tneħħiha mill-frame, importanti li tieħu ritratti. Mbagħad waqt il-proċess ovvjament tieħu ritratti wkoll, dokumentazzjoni, written documentation, jiġifieri. Tal-każ pereżempju kellna nżidula tikka biċċa għax xi ħadd kien qataħħa. Dejjem nużaw Japanese paper, jiġifieri, minħabba long fibers li għandha. Mbagħad nħinġewha dawn repairs, pereżempju bil-Japanese paper. Nagħmlula hinges bil-Japanese paper ukoll, jiġifieri hemm kif tgħid thicknesses differenti tal-Japanese paper. Ovvjament dejjem nippruvaw nużaw l-iktar waħda li taqbel mal-karta pereżempju. Anke bħala kulur. Jekk m'għandniex il-kulur nisbawha aħna, imma jiġifieri skont, pereżempju għall-ktieb mhux nisbuħħa pereżempju minħabba li mhix estetika l-ħaġa, trid tkun xi ħaġa li tintuża ktieb. Mentri ovvjament jekk ikollok painting, importanti li tagħmilha l-kulur pereżempju biex ma tellifx. Luis, qegħdin fl-ikbar sala ġol-Biblioteka Nazzjonali. X'inhu l-użu ta' din is-sala? L-użu ta' din is-sala huwa li naqdu lill-pubbliku in ġenerali, kemm lokali u barrani, fuq ir-rikjesti tal-informazzjoni li jkunu jixtiequ. U dawn nistgħu nġibuhom in diversi sorsi ta' kodba, ġurnali, manuskritti jew arkivi milli għandna hawnhekk depositati fil-biblioteka. Nassumi li daw ikunu nies li qegħdin jagħmlu xi riċerka partikolari li jkunu jridu informazzjoni partikolari. Il-kodba jidhru antiki, fuq li ma era qegħdin nitkellmu hawnhekk, x'tib ta' fil-kodba li għandna fis-sala li kif tista' tara huma l-epoki tagħhom
seklu 16, 17, seklu 18. U bħala informazzjoni xiku. L-informazzjoni hawnhekk hija in ġenerali, ħafna diversi suġġetti u nisħajtek illi dawn huma l-kodba li jdenaw fis-sala huma ngħidulhom by location li huma dejjem ħajbqgħu fl-istess post. Jiġifieri meta għandek il-persuna qiegħda tfittex minn diversi katalgi, dawn ħajsibu l-location u aħna jiġifieri n-nies tas-sala inġibulhom aħna stess. Wara li jkunu kitbu r-rikjesta fuq il-karti provduti. Luis, grazzi ħafna. Xi sentejn ilu kont applikajt għal Mobility Funding minn naħa tal-Malta Arts Fund u ġejt moti parti mill-fondi biex immur korsijiet tal-legatorija tradizzjonali, ċivi kif nagħmlu l-kodba mod l-iktar tradizzjonali. L-intenzjoni tiegħi ma kienx li nitgħallem biss kif nagħmel l-istrutturi tradizzjonali, kif nafuhom fil-kodba li nagħmlu. Imma li nieħu dawk il-snajja li huma marbutin mal-legatorija tradizzjonali u nużhom fil-kodba li nixtieq nagħmel jiena. U l-kodba li nixtieq nagħmel jiena huma sempliċement esperimenti fi strutturi ta' kodba. Normalment it-tip ta' ktib li jiddomina llum il-ġurnata huwa dan il-codex fejn għandek minn 10 sa 10 bil-kontenut fin-nofs, bil-tekst fin-nofs. Tradizzjonalment, ovvjament, jeżistu oħrajn, jiġifieri jeżistu l-scrolls fil-bidu li huma anke kodba li jistgħu jitwaħħlu mal-ħitan bħal xi ħaġa hekk. U għandek tradizzjonalment pereżempju mill-Afrika għandek dan li huwa l-Coptic stitching li apparti li għamil dan nitraduċih għal kodba oħra. Dejjem qed naqbad l-istess struttura u nitraduċiha. Wara l-ewwel esperjenza tiegħi f'dawn il-courses, peress li bnejt relazzjoni tajba mal-għalliema, kienet esperjenza pożittiva ħafna, erġajt applikajt u ħanerġa' mmur għal korsijiet oħra. Il-legatorija tradizzjonali toffri ħafna. Għal-bidu ħsibt li hija biss sena u hija biss marbuta mal-karta, mal-ktieb, eċċetera. Ma fil-verità tatni ħafna anka meta tiġi għal pereżempju għal kompożizzjoni ta' kontenut ta' poeżija pereżempju. Essenzjalment meta qed taqta' l-karti, meta inti tibda taqta' l-karti, meta tibda taqqat struttura ma' oħra, qiegħed tħares verament mill-qrib lejn il-ħaġa u mhux biss min-naħa ta' tessut, ta' textures, hawnhekk stess diġà għandha ħafna textures, imma anke min-naħa ta' kontenut, jiġifieri di xi ħaġa li bdejt niskopri huwa forma ta' close reading tal-materjali li fl-edukazzjoni fis-sistema edukattiva tagħna mhijiex mogħtija dik l-importanza. Fil-waqt li snajja ovvjament jagħtu primarjament l-importanza għal dik it-tip ta' literacy, għal-literacy tal-materjali, ta' tessuti, ta' snajja li jorbtu direttament mal-ġisem tal-bniedem, mal-għajnejn, mal-koordinazzjoni bejn l-id u l-għajnejn. Jiena qed naqbad strutturi tradizzjonali bħal dan pereżempju u noħodhom għal strutturi, nitraduċihom fi strutturi oħrajn li huma daw. Per eżempju, dan huwa l-istess tip ta' ħjata ta' dan, l-istess tip ta' ħjata eżatt, forsi ovvjament hemm numru ta' toqob differenti, ma essenzjalment l-istess tip ta' ħjata u l-istess tip ta' struttura. U ħloqt ktieb li kien marbut ma' proġett dwar il-kanċer. U hawnhekk għandna massa li tidher kważi massa kważi blata biex ngħidu hekk. Li hija oblique, li mhijiex bħal kaxxa bħal manna tradizzjonalment.
U din il-massa ovvjament hija l-massa li jkun hemm ġewwa u li tippenetrana. Hawnhekk hawn toqba wkoll fil-kuntesti ta' kodba iktar konvenzjonali ma ssibix. Il-ktieb maqsum, dan it-tip ta' ktieb huwa maqsum f'ħamsa mhux għax huwa xi difett, imma għaliex xtaqt waħda mill-kriterji ta' ktieb tajjeb huwa li l-ktieb jinfetaħ kompletament. Jekk ma l-ktieb ma jinfetaħx kompletament, għandu ftit ta' problema. U allura biex inkun nista' niftaħ ta' taħt net kelli naqsmu fi strutturi differenti. L-istess għall-ħjata għax jekk tabbi l-ħjata wisq toqgħolu dar ktieb huwa 9 kilos waħdu. Jekk tqassam it-tensjonijiet ħżina jiġbidlek fuq id-dar, pereżempju jitgħawwiġlek u jitqattalek ovvjament. Bħalissa qed nagħmel dan il-ktieb. Dan il-ktieb huwa il-ktieb tal-pastażi. Tal-affarijiet li ħżina li nagħmlu, l-Black Book. Ovvjament xi ħaġa hekk kummerċjalment ma tantx hija possibbli, kemm minħabba l-karti suwed, kemm minħabba l-istruttura. U qed nagħmel ħjata li jew bdejt nagħmel ħjata issa li hija purament tradizzjonali jgħidula long stitch. Hija bażika ħafna bħala ħjata, imma wkoll b'saħħitha ħafna. Fil-legatorija kontemporanja, kif forsi qed taraw, il-ħjata nikxfuha. Il-ħjata nikxfuha. U jiena niffavorixxi kodba jew strutturi li ma tantx jużaw kollha. F'dan il-ktieb użajna xi kollha, mhux ħafna mhux iżejjed, imma użajna kollha. F'dan il-ktieb xejn, u f'dan il-ktieb l-istess, mhux ħanuża kollha ta' xejn, ġifieri ktieb ħajorbot miegħu innifsu biss il-faxxik li jorbtu bejniethom. Differenza oħra ta' dan il-ktieb minn oħrajn huwa li dan il-ktieb li għażilt li nagħmel jiena iddiżinjajtu mingħajr qxur. Allura il-faxxik li tiegħu stess se jkunu l-barra u l-ġewwa tiegħu. Il-fehma konvenzjonali hija li ktieb bħal dan iżomm il-kontenut bejn il-qoxor, bejn il-qoxriet tiegħu, xhur. Dik hija ovvjament hija kontestata ħafna li l-kontenut qiegħed hawnhekk diġà minn barra, mhuwiex bejn il-qxur. Il-qxur mhumiex kontenitur, ktieb mhuwiex kontenitur, imma huwa l-post fejn jibda l-proċess tal-ħsieb. Mhux fejn hemm il-ħsibijiet ta' xi kittieb omnipotenti li qed jaslu għandek, imma fejn jibda l-proċess tal-ħsieb. Li hija ftit ta' bidla mill-ħsieb konvenzjonali dwar il-ktieb. Il-ktieb mhuwiex biss kontenitur. Jekk ix-xogħol huwa sal-mura tal-ġisem, mela l-ktieb huwa sal-mura tal-moħħ. Għal xi wħud l-aqwa ħabib u l-kelb, għal oħrajn l-aqwa ħabib u l-ktieb. Kamra bla kodba issa ġisem bla ruħ, hekk inqal Ċiċeron u dan qalu qabel Kristu. Għax il-kodba ilhom minn żmien żemżem jeżistu fl-istorja tal-bniedem. Biss fir-reliġjonijiet ewlenin Alla stess jinqeda bil-ktieb biex jikkomunika mal-bniedem. Il-ktieb jiġbor il-ħsieb u l-memorja ta' ġenerazzjonijiet differenti. Darba Oliver Friġġieri kien għalhekk, m'hemmx prezz għall-ktieb u ebda ktieb mu qali biżżejjed għal dak kollu li jinvolvi fil-ħsieb, fil-kitba, fl-istampar, fil-produzzjoni. Proċess ta' xhur u anki snin. Hemm gost fil-fatt li tixtri ktieb, taqrah u terfgħu. Ktieb jikber miegħek minn tfulitek sal-aħħar. Kull ktieb u x'inhu s-suġġett tiegħu jipproduċi l-aqwa kwalità li għandu jkollna. Il-ġentilezza, ir-rispett, l-imħabba lejn kull ma aħna u kull ma hawn madwarna. Ktieb reliġjuż jallimna nemnu, ktieb xjentifiku jindikalna x'għandna nifhmu u ktieb artistiku jirfinalna dejjem qalbna.
Thank you.